Ir-relazzjoni ta' ħbiberija bejn il-professur Anġlu Bsajla u l-familja Mintoff bdiet dakinhar li ħudhom Mintoff Patri Dionisio talab lit-tabib biex jieħu ħsieb lil missieru Enzo Mintoff. Minn hemm beda l-kuntatt ma' Dom Mintoff u nibtet ħbiberija u relazzjoni ta' bejn tabib u pazjent. Kellu fiduċja għamja fuqi li ngħidlu jien. Però ħanajdlek, ma kienx jibgħat tat-tabib, għalla għandu sore throat u għandu d-deni, meta jkun ilu xi ġimgħa jieħu ħxejjex u affarijiet hekk u ma jkunx tajjeb, kien iċempilli jew inkella il-mara tiegħu kienet iċempilli biex niġi narah. Dom Mintoff kien jiddejjaq jieħu l-mediċini ta' xejn. Kien jemmen bil-mistrieħ bħala waħda mill-mezzi importanti li telep il-mart, il-mistrieħ, ħafna ilma u sintendi ħxejjex li kien jalli u x'nafien bis-sustanzi. Ġrajja partikolari li l-professur Bsajla jibqa' jiftakar hija meta Dom Mintoff weġġa serjament. Kienet meta kien waqa' biż-żiemel u kellu tiċrita tal-qurrija ta' rasu illi inqasmet kienet ġiet mdennla fuq mnieru. Kellu concussion ukoll, ġifieri kienet ħaġa serja anyway. U daw imnieħ l-isptar xi 4 ijiem mhux ħażin. Minn barra li kien it-tabib tiegħu, Anġlu Bsajla kien ħabib tiegħu u bħal ħafna oħrajn kultant kien imur il-baħar miegħu. Kien joqgħod jgħajjarni beżżieħ għax ma kontx naqbes u nhom f'jannar. Qultu mela jien int. Anġlu Bsajla jgħid li Mintoff kien jaf jitkellem fuq kull suġġett u mhux l-ewwel darba li l-professur wasal x'imkien tard għax kien jeħel u jaffaxxina ruħu jitkellem mal-perit. Dom Mintoff kien well read, kien jaqra u kellu memorja infallibli, kull ma jaqra jiftakru. Allura kien jaf jitkellem fuq kollox, mhux fuq il-politika biss, kien jaf jitkellem fuq l-annimali, fuq ix-xtieli, fuq il-bioloġija, fuq anka il-mediċina u ħxejjex li huma tajbin għall-mart, speċjalment mbagħad fuq il-ħxejjex u mediċini oħra Ċiniżi, meta sar ħabib ta' Ċiniżi sar ekspert fuqhom, min jaf kemm il-darba tani te speċjali u affarijiet hekk, kemm għall-ħanqa, kemm għall-enerġija u affarijiet hekk għalih ġifieri kien pionier li ħallat Western medicine ma' Chinese medicine. Temmejna l-intervista billi staqsejna lill-professur Anġlu Bsajla kif jiddeskrivi lil perit Dom Mintoff. Dom Mintoff huwa uniku. Biex jarġa' jkollna ieħor Malta rdu jgħaddu mijiet jekk mhux eluf ta' snin. He is one of a kind. Bl-intelligenza tiegħu, bil-willpower, bis-saħħa li kellu mhux ġismu ma f'moħħu, id-determinazzjoni illi dak li jkollu f'moħħu minn hawn minn hemm sa jagħmlu, ġifier ma jaqta' qalbu minn xejn. U fl-istess ħin kien as soft as a teenage girl. Kellu qalbu tajba ħafna, dejjem lest biex jgħin il-dak li jkun u mhux darba jew tnejn rajtu jikkonsla nies jien u jagħmilhom kuraġġ. Kien ġifieri the best of everything kellu.